Kor Malta, Teatru Malta u Sfin Malta huma tliet kumpaniji li flimkien iffurmaw l-Aġenzija NAPA, aġenzija li ġiet farata fl-2023 sabiex tipprovdi qafas legali, amministrattiv u organizzattiv konġunt għal tliet dixxiplini differenti. Il-kap eżekuttiv ta' NAPA, Dominic Gallia, għalli li l-lan tal-Aġenzija huwa li tolli l-profil tal-arti tal-ispettaklu performattiva f'Malta, kemm lokalment kif ukoll internazzjonalment. Bħala l-Aġenzija ewlenija l-arti performattiva, il-kap eżekuttiv qal li ser ikollha rwol attiv fit-tfassil tal-politika u l-promozzjoni tal-arti performattiva fl-aspetti kollha tagħha minn wara l-kwinti sal-palk, mill-amministrazzjoni għall produzzjoni u mill-iżvilupp għall-wirt permezz tal-ħolqien ta' strateġija ta' sostenibilità għas-settur. B'opportunitajiet u sfidi simili u dawn ingħaqdu taħt kappa waħda biex jiġu amministrati mill-Aġenzija. U anka l-diretturi artistiċi noħdulhom il-load li jridu jħabblu rashom fuq l-amministrazzjoni u jikkonċentraw iktar fuq il-programm artistiku. Il-kap eżekuttiv kompla jagħti spjegazzjoni tal-programm imħejja l-istaġun tal-ħarifa u tax-xitwa illi jinkludi fost oħrajn produzzjonijiet innovattivi bħal Sfin Made, proġett tal-korjografi emerġenti, Miti Miti, produzzjoni interattiva tfal u 1881 produzzjoni f'forma ta' logħba interattiva għal kbar. Se jinkludu wkoll proġetti klassiċi bħal Requiem ta' Verdi mal-kor ta' Santa Cecilia f'Ruma. Sfin Days li ser iġib f'Malta korjografi stabiliti fid-dinja ta' sfin kontemporanju u proġetti fit-tul bħal Studio Francis Ebeyer, ko-produzzjoni ma' Teatru Manuel, spazju kreattiv fu l-Kunsill Malti għall-Arti. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li NAPA qiegħda tiżra żerja tal-arti u l-kreattività fit-talent żagħżugħ u tagħtihom opportunitajiet xierqa. Qal li l-investiment fil-qasam kulturali huwa importanti ħafna sabiex l-artisti jkollhom l-għodot meħtieġa biex jesprimu ruhom u jmexxu l quddiem il-professjoni tagħhom.